Meta biex jipprovi jekkalma l-inkwit intern fil-grupp parlamentari tiegħu Lorenz Gonzi kien ħatar numru ta' backbenchers bħala assistenti parlamentari, Franco De Bono kien inħatar assistent parlamentari fiħda l-uffiċċju tal-Prim Ministru. Bħala assistent parlamentari De Bono s-sena l-oħra kien mistieden jattendi għal konferenza tal-aħbarijiet li Lorenz Gonzi kien għamel biex ifakkar it-tielet sena ta' ħidma tal-gvern tiegħu. Minn dak iż-żmien ilgħu niżda l-Prim Ministru telef il-maġġoranza fil-Parlament u dan wara li f'Jannar li għadda Franco De Bono astjena vvot ta' fiduċja fil-Gvern. Minn dak iż-żmien sallum il-kriżi fit-tmexxija ta' Lorenz Gonzi kompli tikber. Kien fid-dawl ta' dan illi għall-konferenza tal-aħbarijiet tar-raba' sena ħidma bil-kuntrarju ta' drabi oħra ma kien mistieden ħadd la mill-Kabinett u lanqas mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. L-uffiċċju tal-Prim Ministru kien konxju illi jekk kien ser joħroġ xi stediniet ma setax ma jistidinx lil Franco De Bono bħala assistent parlamentari taħt Lorenz Gonzi. Stedina illi De Bono fid-dawl ta' dikjarazzjoni tibsa illi jagħmel fl-aħħar ġimgħat ma kienx ser jilqa'. Sa dan it-tant it-tnedija ta' website min-naħa tal-Partit Nazzjonalista nhar is-Sibt li għadda komplet ikkonferma kemm iktar ma jgħaddi żmien iċ-ċirku ta' nies illi qegħdin ikunu fdati mill-Prim Ministru hija dejjem iċkien. Tant li biex jieħu ħsieb din il-website il-Prim Ministru ma żed il-ħadd ħlief lill-ibnu stess Paul.